Insalmilkom dan huwa l-aġġornament tal-5:30. Spiċċa żmien li l-Arriva u Transport Malta jibqgħu iwaħħlu f'xulxin dwar il-problemi fir-riforma tat-trasport pubbliku. Jgħid dan il-grupp Reboot għal trasport pubbliku aħjar li nhar il-ġimgħa ser jorganizza protesta dwar it-trasport pubbliku l-ġdid. Qalu l-iskopu li l-poplu juri diżappunt tiegħu dwar is-servizz il-ġdid tat-trasport pubbliku. F'sena waħda mill-Junior College intilfu aktar minn 1200 stipendju ta' xahar wara li studenti skartaw jew ma attendewx il-lezzjonijiet. Dan ħareġ minn mistoqsija parlamentari li għamel il-kelliem ewlieni għall-edukazzjoni Evaris Bartolo dwar l-assentejiżmu fl-iskejjel post-sekondarji f'Malta. Meta kien qed iwieġeb domanda parlamentari ta' deputat Laburista Anthony Gius De Celis, il-Ministru Joe Cassar ammetta li fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena kien hemm 120 tip ta' pillola out of stock. Mingħajr ma ta' lista ta' dawn il-pilloli Joe Cassar qal li wieħed la seta' jsib dawn il-pilloli fl-isptar Mater Dei, la fl-ispiżerija tal-għażla tiegħek u lanqas fid-Dipartiment tal-Kura Primarja. Il-Parlament Ewropew adotta regoli ġodda pieni ibsa għal min jabbuża mit-tfal fosthom dawk li jfittxu ritratti pornografiċi ta' tfal fuq l-internet. Ir-regoli jgħidu wkoll li l-paġni tal-internet f'pajjiżi tal-Unjoni Ewropea b'kontenut ta' pornografija ta' tfal iridu jitneħħew. Barra minn hekk persuna li tinstab ħatja b'abbuż sesswali ta' tfal ser titwaqqaf milli taħdem ma' tfal mhux biss f'pajjiżha iżda fl-Unjoni Ewropea kollha. L-Irlanda għandha President ġdid bl-isem ta' Michael D. Higgins mill-Partit Laburista Irlandiż. Għalkemm ir-riżultat għadu mhux uffiċjali, l-avversarji tiegħu diġà ammettew it-telfa. Qed ikun ikkalkulat li huwa kiseb 40% tal-vot fil-azzjonijiet li kontestawhom 8 kandidati differenti. Il-lejla Malta tmur lura l-ħin tax-xitwa. Fit-3 ta' filgħodu rridu nreġġgħu l-alloġġ sija lura għas-2 ta' filgħodu. Din il-bidla fil-ħin issir kull l-aħħar ħadd ta' Ottubru. Dak kien kollox għalissa, nerġgħu nkunu magħkom fis-7:30 bil-bulettin ewlieni tagħna. Tempala tal-ħadd mistenni jkun pjuttost imsaħħa bħal biet tax-xita kultant, il-viżibilità tajba, ir-riħ moderat għal ftit qawwi mixlokk il-vant li jsir ftit qawwi għal qawwi. Il-temperaturi l-ogħla 21 grad u l-inqas 16 grad Celsius, ir-raġġi UV 4. Total ta' xita fl-aħħar 24 siegħa 3.2 mm u xita mill-ewwel ta' Settembru 76.4 mm. Il-baħar moderat li jsir moderat għal qawwi, imbagħad ftit li xejn li jsir baxx minn nofsinhar. Il-temperatura tal-baħar 22 grad Celsius.